Lorenz Gonzi qal li huwa jibqa' kontra d-divorzju f'pajjiżna u l-mistoqsija speċifika kif proposta fil-mozzjoni tal-Oppożizzjoni għal referendum fuq id-divorzju ma tiġġustifikax id-dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Il-Prim Ministru baqa' jinsisti li l-mistoqsija għal referendum għandha tkun sempliċi iva jew le għad-dħul tad-divorzju. Qal li qatt jasal żmien li f'pajjiżna rid jiddaħħal id-divorzju, iżda realista l-istatistika għadha turi li żwieġ Malti għadu b'saħħtu. Kif temm id-diskors tiegħu Lorenz Gonzi, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat staqsa lill-Prim Ministru jekk huwiex se jressa emendi għall-mozzjoni. Lorenz Gonzi qal li mhux se jagħmel emendi għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni għandu l-maġġoranza fil-Parlament dwar il-mozzjoni. Naf x'inhi l-pożizzjoni, għandu l-maġġoranza tal-voti. One News huwa infurmat li kif kien mistenni Lorenz Gonzi kellu jagħlaq id-dibattitu fuq din il-mozzjoni għan-naħa tal-Gvern. Madankollu Ostingat ma rridx li jċedi li jitkellem qabel Jeffrey Pulicini Orlando u minflok ċeda Lorenz Gonzi biex dan tal-aħħar tkellem it-tlieta filgħaxija u bekk Ostingat se jagħlaq għan-naħa tal-Gvern l-erba' filgħodu. Intant it-tlieta filgħaxija l-Speaker informa lill-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra kif se jittieħed il-vot fuq il-mozzjoni l-erba' wara nofsinhar. Se jgħid dawk id-deputati li huma favur jivvutaw u jqumu bil-wieqfa biex l-iskrivana tieħu nota u bl-istess mod dawk li se jivvutaw kontra. Min mhux se jivvota u ma jqumx jitqies bħala astensjoni u min se jqum darbtejn se jintalab jiċċara l-vot tiegħu.